L-operazzjoni tal-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jintfew in-nirien kbar li l-bieraħ ħakmu l-fabrika tal-ikel f'Santa Venra intemmet kompletament sit wara 11 nofs lalodu. Għal dan Kevin Patch, uffiċjal qoli tal-Protezzjoni Ċivili, responsabbli mill-assistenza u salvataġġ. Meta spjega l-proċess, għalli ma li dan qed it-talba l-lajnuna marru fuq il-post diversi uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jistabilixxu dak li qed jaqbad sabiex ikunu jistgħu jitfgħu n-nirien li kien hemm fis-sular ta' fuq tal-fabrika. Is-sur Patch għalli fuq il-post kien hemm diversi perikli li għandu l-ħidma tal-Protezzjoni Ċivili aktar diffiċli. Kien hawn diversi perikli, għaliex kien hawn anke diversi ċilindri tal-gas, kien hawn diversi żjud, kien hawn diversi kartun u dawn ovvjament ikollhom reperkussjonijiet tagħhom u għalhekk fil-fatt anke l-operazzjoni ħadet daqshekk fit-tul. Għaliex barra li tkun trid titfi u trid tagħmel il-post sikur, inti tkun trid anke timmitiga u tara lin-nar ikun ikkontrollat u ma jkomplix jikber. L-uffiċjal spjega li l-ħaddiema telqu'min fuq il-post ftit aktar minn 19 sija wara li sar ir-rapport dwar il-ħruq, wara li jassiguraw li ma kienx qatt hemm periklu. Is-sur Patch spjega wkoll li f'mument minnhom it-temperatura tan-nar fuq ġewwa tal-fabrika bdiet timmarka 350 gradi Celsius. F'din l-operazzjoni ntużaw madwar 320,000 litru ta' ilma. Bħala ilma nikkalkulaw qegħdin nistabbilixxu li forsi użajna 320,000 liters of water. Rigward fejn jidħol personel nikkalkulaw li kellna qisu bejn 54 u 50 ruħ fuq il-post. Fosthom kien hemm uffiċjali u anke numru ta' volontiera tas-CPD u anke NGOs ukoll fuq il-post. Dwar dan il-każ il-Pulizija rrevat numru ta' filmati mill-kameras tas-sigurtà li hemm fil-binja u nħatret inkjesta maġistrjali mmexxija mill-Maġistrat Donatella Frendo Demek.